Qatt ma ddejjaqt nieħu deċiżjonijiet. Dan huwa xogħli ta' kuljum li mmur għalih b'entużjażmu. Fid-diskors tiegħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li mexxej m'għandux ikun qasbad ix-xejjer marrieħ u ma jieħux deċiżjonijiet skont iċ-ċabċib u s-surveys imma skont il-prinċipju. Deċiżjoni ma tittieħed sempliċement dwar xi jkun qed jingħad, mexxej ikun mexxej meta jifhem il-kurrent, iqis il-fatti, jisma' lil kulħadd, jieħu d-deċiżjoni u jerfa' dik id-deċiżjoni. Dak li għamilt u nassigurakom hawnhekk li dak illi se nibqa' nagħmel. Il-Prim Ministru saħaq li l-każ tal-Panama ddejjaq lil ħafna nies inkluż hu nnifsu imma mhux lil dawk li jfittxu kull okkażjoni biex jagħmlu l-ħsara lil pajjiżna. Xi ħaġa li tneħħi l-attenzjoni minn fuq il-ħidma u s-suċċessi tal-Gvern. Tenna li l-fatti jindikaw kif fil-każ tal-Panama ma kinux immarkati l-legalitajiet imma wieħed irid iħalli li ssir l-investigazzjoni sħiħa. U reġa' qal li hu mhux se jimxi biss fuq dak li hu jew mhuwiex legali imma skont dak li hu korrett għaliex trid issir ġustizzja ma' dawk li huma involuti. Al kontrarju ta' pajjiżi oħra f'pajjiżna l-oppożizzjoni flok tiddiskuti qed tipprova twaqqaf ix-xogħol b'saħħtu tal-Gvern anke bl-użu tal-midja internazzjonali. B'kap tal-oppożizzjoni li minn għalih qed jitkellem u jagħmel ħsara lill-Gvern imma minflok qed jagħmel ħsara lill-pajjiż. Li tikkritika tajjeb, li tikkritika b'mod aħrax huwa aċċettabbli. Li tipprova tfixkel lil pajjiż mhux aċċettabbli. Tenna kif huma ħafna li mhux jaqblu mas-sistema li qed juża l-kap tal-Oppożizzjoni li issa sejjaħ vot ta' sfiduċja fil-Gvern. Lil mill-vot ta' sfiduċja l-Prim Ministru jippretendi li Busuttil għandu jkollu proposti għal Gvern alternattiv. Se jkompli għaddej bil-qalba l-gas u bil-kuntratt tal-Power Station li ilu tant jgħid kontrihom. Se jkompli bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment li hu kontrija imma sħabu jgħinuha fira. Se jkompli bil-bini tal-isptar Fawdex li hu qal li ma jemminx fih. Se jkompli bl-Università fin-naħa t'isfel ta' Malta. Se jkompli jagħti lin-nies il-flus li nsterqulhom mill-VAT fuq reġistrazzjoni tal-karozzi. Busuttil jitkellem dwar trasparenza iżda l-iskema ta' dejn sigriet tal-Partit Nazzjonalista mi trasparenti xejn, anzi bil-maqlub. Mi skema korretta, hija skema korrotta, skema li se tiffavorixxi il-korruzzjoni. Bis-segretezza u l-ħabi tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni qed jagħmel il-Panama f'Malta, fil-partit tiegħu stess. Bil-maqlub ta' dan sa tmiem is-sena l-Gvern se jippubblika kuntratti pubbliċi ewlenin, inkluż fl-enerġija u s-saħħa u budgets tal-Gvern biex dejjem ikun iktar trasparenti. Dan apparti li l-Gvern se jara li jkun hemm reġistru ta' beneficial ownership ta' kumpaniji li tkun miftuħa għall-awtoritajiet li jiġġieldu l-abbuż biex is-settur finanzjarju jkompli jissaħħaħ biex pajjiżna ikun mudell ta' trasparenza u serjetà fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata u l-ħasil ta' flus. Il-korruzzjoni qal il-Prim Ministru tiġġieleda bil-fatti u mhux bil-protesti partiġjani u dan huwa Gvern li bil-fatti qed jiġġieled il-korruzzjoni. Meta Simon Busuttil kien influenti ħafna fil-Gvern, ma għamel xejn biex jiġġieled il-korruzzjoni, anzi kien jiddefendi lill-Gvern li kien mifni bil-korruzzjoni. U allura nfakkar min ma jiġġielidx il-korruzzjoni meta jkollu l-poter huwa korrott.